Il-ġimgħa filgħodu tħabbret il-mewt tal-eks Ministru Laburista Joseph Mikallef Staffraġ huwa kellu 87 sena. Joe Mikallef Staffraġ ġie elett fil-Parlament għal 3 leġislaturi konsekuttivi, dik li bdiet fl-1962, fl-1966 u anke fl-1971 meta l-Partit Laburista tela fil-Gvern. Apparti il-ħidma parlamentari tiegħu, Mikallef Staffraġ serva wkoll bħala ċermen tal-Awtorità tax-Xandir u kien avukat u anke lettur fl-Università ta' Malta. Wieħed mill-aktar episodji marbuta ma' Mikallef Staffraġ jibqa' dak ta' Zożitu meta spiċċa qatta 4 tiem il-ħabs wara li l-ġurnal li kien imexxi ippubblika karikatura tal-Gvernatur Ingliż. Din il-karikatura kienet deret fil-ġurnal Is-Sebħ f'Awwissu tal-1958. Snin wara Mikallef Staffraġ serva bħala membru parlamentari u fl-1971 kien ġie appuntat bħala Ministru fl-ewwel Gvern tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dominku Mintoff. Mikallef Staffraġ huwa magħruf bħala l-persuna li meta kien Ministru ħada kontra Mintoff u għalhekk żamm din il-kariga għal 4 xhur biss, kif kien hemm diskwit dwar il-politika li kien qed jaddotta il-Gvern Soċjalista. Fit-tweet il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech sellem il-memorja tal-eks Ministru Joseph Mikallef Staffraġ. Bernard Grech stqar li l-eks Ministru ta' kontribut kbir fil-politika lokali. Kondoljanzi twaslu wkoll mill-Partit Nazzjonalista, mill-Partit Laburista u anke mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin.